L-emojis li tant jintużaw biex jagħtu l-ħajja l-konverzazzjonijiet fuq il-medja soċjali issa se jkunu l-karattri prinċipali fil-film The Emoji Movie. Il-film jieħu l-udjenza fil-post bl-isem ta' Textopolis fejn kull karattru għandu emozzjoni waħda biss. Madankollu, il-karattru prinċipali bl-isem ta' Jean huwa wkoll emoji, iżda l-kontrarju tal-karattri l-oħra huwa jista' juri bosta reazzjonijiet differenti. Għalhekk l-istorja ddur ma' dan il-karattru li tul il-film flimkien ma' sħabu jipprova jsib ir-reazzjoni waħda tiegħu. Dawn l-emojis illum jintużaw ħafna fuq il-medja soċjali, tant li saru parti integrali mill-ħajja virtwali tal-ġenerazzjoni żagħżugħa. Fil-fatt, bosta siti soċjali qed idawru s-sistema biex taċċevola dawn l-emojis u b'hekk tkun iktar faċli biex jitwasslu reazzjonijiet bejn il-persuni. Madankollu mhux kulħadd huwa daqshekk familjari ma' dawn l-emojis u mar-reazzjonijiet li jwasslu. Illum ġejna ġol ħamrun biex nitkellmu man-nies u naraw jekk jafux xi jfissru uħud mill-iktar emojis popolari li jintużaw fuq il-medja soċjali. Dan emoji jintużaw ħafna fil-messaġġi. Tafu tgħidu li xi fisser? Smile. Bidu għajja. Skont id-dmuħ da miskin, qalbu ħażin, qalbu żgħira ma lajjek fi. Ma nafx jiena. Esu għat jikbi. Imma esu għat jitħaq fl-istess ħin. Ma nafx jena għajdlek da. Il-qamara tikbi. U knurik dan issa. Esuġi, ice cream naħseb. Knurik dan. Taf tgħidli xi fisser? Qalb mħabba U dan. ma nafx dak. Ekka, reklam tal-ġaw, ġelatek minnu? Fil-waqt li nistgħu nfissru waħda x'inhuma, jidher biċ-ċar li ħafna m'għandhomx ħil ċar x'inhuma. Għalhekk, żomm dejjem f'moħħok li jekk tittibgħat messaġġ u turi r-reazzjonijiet tiegħek lil xi ħadd li hu ikbar minnek fl-età sew, jaqbillek ma tissugrax tuża l-emoji għaliex malajr jekk tuża smiley jaħsbuk qed turihom li għandek aptit ġelat ta' xi ditta partikolari jew inkella qed turihom xi karattru tal-cartoons.